35 sen ilu ra xogħlu mwaqqaf miċ-ċensura. Illum lura pajjiżna wara karriera barra minn xtutna, Mario Filippa Zoppardi qed jilqa' riforma dwar iċ-ċensura. Riforma li tagħti iktar libertà ta' espressjoni għall-artisti. Fejn kulħadd jgħix mingħajr id-dwejjaq li jrid joqgħod jibża għal dak li se jgħid, għal dak li se jaħseb, għal dak li se jara, għal dak li se jaqra u għandna l-libertà kollha li mistħoqna bħala ċittadini Maltin, bħala ċittadini tal-Unjoni Ewropea. Biswita ajruplan li qed jirriklama x-xogħol li jmiss tiegħu, Zoppardi rrakkontalna dwar l-esperjenza ta' 35 sen ilu meta ċċensurawlu sulari fuq strada stretta. U dan ġaluni nneħħi ċertu kliem mill-play, ġaluni nneħħi karattri, nbiddel sitwazzjonijiet. Ġejna f'mument ludikru fejn jien għattilhom isma' dana mhux il-play tiegħi, dana intom qed tiktbuha mhux jien. Tenna li issa dawn l-affarijiet mhux ser jiġru aktar. Jekk il-bniedem li huwa sinċir, bniedem li huwa jrid jesprimi ruħu, bniedem li jrid jikkomunika mal-Maltin, irid jesprimi ruħu b'ċertu mod, mhux se jwaqfu ħadd. Dik hija liġi, fuq dik qegħdin nisħu, fuq dik qegħdin ninsistu. Għalilna li r-riforma proposta teżisti diġà mal-Ewropa kollha u saħaq li l-Istat ma jistax jindaħal f'dak li l-individwu jaqra, jara, jisma' u jgħid. Bħala Maltin, bħala ċittadini ħielsa u bħala ċittadini adulti għandna id-dritt niddeċiedu aħna x'naraw, x'nikdbu, x'ngħidu, x'naqraw. Ħadd mhux se jintħanna aktar. Issa bħalissa l-Istat jista' jgħidlek isma' dak il-ktieb jiena ma rridekx taqrah, dak il-film jien ma rridekx taraħ, dak l-argument inti ma tistax tagħmlu tal-li għattek nista' nitfak il-ħabs. Millum il-qudiem dan spiċċat.